Merħba tfal, intqajna hekk illum biex naqraw storja flimkien li jisimha Wizzu fir-razzett. Dan huwa Wizzu kif qed taraw u miktub minn Laura Wall u Rebi Vella. Trid imorru sar-razzett ta' Ġanni staqsiet Amanda. Amanda lestet l-ikel għall-ħarġa. Amanda u Wizzu ħejjew ruhom u qabdu l-karozza tal-linja biex jerħula lejn ir-razzett flimkien. Tul il-vjaġġ raw ħafna affarijiet sbieħ. Wizzu ma kienx interessat fil-veduta, araw ħed jiekol minflok. It-tfal raw ħafna annimali, labu ma' żrameċ. U Amanda sqiet lil-ħaruf. U raw ħafna flieles, araw kemm hawn flieles tfal ħelwin żgħar. Wizzu ħassu mwarrab qed iħossu mdejjaq u sab posta lih waħdu. Tgħid għalfejn qed iħossu mdejjaq. Wizzu poġġa fuq bejta mimlija bajt. Klak, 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 klak. Il-mama tiġieġa ġirriet wara Wizzu. ċluff! Wizzu spiċċa ġo għadira tajn. Ir-rix tiegħu imtela tajn. Oink, oink, għallu l-ħanżir. Wizzu ras fur kbir blu b'kappell tad-daħq fuq rasu. U nħasad kif radem pil-pagun miftuħ sabiħ. Wizzu ħabat ma baqra, mu mu. U Wizzu ma ħassux kuntent fir-razzett, beda jħossu mdejjaq u waħdu. Wizzu ra annimal ieħor. Ta' minu tgħid? Il-gidi. Il-gidi tbissem lil Wizzu u Wizzu beda miexi wara l-gidi. Għandu ħabib ġdid issa Wizzu. U wara serduq. U l-flieles għawadin jamlulu bsit, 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 bsit. U ma kantaw kanzunetta tad-daħq ma serduq me, oink. Bad dundjan marħdejn Wizzu u l-gidi. U zifna tad-daħq ukoll me, oink. Ara xieħu pjaċir issa Wizzu li għandu l-ħbieb. F'daqqa waħda raw lill-Amanda. Ara fejn qiegħed, taf kemm ili nfittxek. Tort ir-razzett kollu, qatlu Amanda u għanqitu waħda kbira magħha. Il-gidi mexa wara Wizzu u Amanda. Ejja x'sar il-ħin l-ikel. Huma ħasslu jdejhom u poġġew bil-qiegħda l-ikel iżda x'taħsbu li ġara meta marru biex jieklu. X'ġara? L-ikel sparixxa. Fejn mar l-ikel tiftakru min kielu l-ikel tfal? Ben il-ħabib ta' Amanda qasam l-ikel tiegħu magħhom. Wara l-ikla il-bidwi ħal it-tfal dawra. U l-kelb rikeb ukoll. Imbagħad marru dawra fuq il-pony me oink għal Wizzu. It-tfal u l-annimali labu noli. Sar il-ħin biex imorru lura d-dar issa, qalet Amanda. Ġurnata sabiħa kellna Wizzu. Oink għal Wizzu. Me qalet il-gidi. U dik kienet l-istorja tagħna llum. Nispera li jogħġbitkom tfal. Issa li stejtilkom daqsxejn ta' kraft ħelwa likom. Ħanamlu Wizzu flimkien. Kull ma għandkom bżonn huwa ċirku daqsxejn kbir u ċirku żgħir ukoll. Poġġuha fuqu minn kull lawa. Nagħmlu karta oranġa li naqtawha nofs ċirku u triangolu taħta u dik tkun il-munqar ta' Wizzu nwaħħluha. Il-ġwienaħ magħmulin mill-platt tal-kartun.
U saqajn mill-istess kartuna tal-munqar oranġu. U l-għajnejn tistgħu twaħħlu googly eyes jew inkella tpinġuha b'intom u jiġi bħal dan. Grazzi tfal, nispera li jogħġbitkom, nispera li tippruvaw iżżu intom id-dar. Grazzi.